Fi ftit xhur fiż-żona magħrufa bħala tal-Prajjet fil-Park tal-Majjistral tneħħew madwar 500 tunnellata ta' skart murmi illegalment u b'kollox huwa stmat li se jitneħħew 500 tunnellata oħra fix-xhur li ġejjin. Fi żjara fuq il-post fejn bħalissa għaddejja ħidma biex tiġi rriġenerata ż-żona, il-Ministru għall-Ambjent Josè Herrera spjega li se jitneħħew ukoll strutturi illegali dilapidati. Dan fil-waqt li se jtieħed kontroll ta' aċċess għall-vetturi u se jitħawlu mal-1500 pjanta u arbuxell indiġeni li huma adattati għall-post. Il-Ministru Herrera saħaq li t-tneħħija tal-iskart tal-kostruzzjoni qed isir b'mod sostenibbli, parti mill-materjal se jinżamm fuq il-post u jerġa' jintuża. Terapin se jintuża biex isir soft soil ta' fuq ċertu żoni li fejn inti ma tistax terġa' tagħmlu gerik. U hemmhekk se nagħmlu proġett ta' forestazzjoni. Il-ġebel li jista' jintuża bħala ġebel ta' sejjieħ se jintuża biex inkreaw ħitan ta' sejjieħ biex nipproteġu l-ħamrija biex ma tiġix degradata. Mbagħad, ovvjament, qegħdin ukoll inneħħu xi speċi aljeni u qed inħawlu speċi li huma iktar adattati għall post. Biex l-Awtorità tal-Ambjent mhux biss qed twettaq xogħol importanti fejn jidħol l-infurzar tal-liġijiet ambjentali, imma qiegħda wkoll b'mod proattiv tajn u tassisti diversi għaqdiet mhux governattivi u kumitati bħal dan tal-Majjistral biex jiżviluppaw aktar dawn iż-żoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.